Matul is-sena One Radio huwa ta' kumpanija semmija 24 siegħa kuljum batta programmi ta' diskussjoni dwar ġrajiet kurrenti, informazzjoni u programmi bażliet mużikali varji li jolqtu il-gosti ta' kulħadd. Fi żmien ta' festi ma jistax jonqos li One Radio jippreżenta programmi mżewqa għal dawn iż-żminijiet bilan li jservi ta' wens b'mod speċjali għal dawk li jkunu weħidhom. Il-kap ta' One Radio Clint Bajada sostna ma' One News li lan tal-istazzjon u għali wassal l-informazzjoni f'dak li għandu x'jaqsam ma' aħbarijiet u programmi ta' ġrajiet kurrenti, programmi mużikali u programmi ta' divertiment fost oħrajn. Fil-waqt li ringrazzja l-semmija kollha ta' sosten tagħhom matul is-snin, Bajada saħaq li minkejja li d-dinja tinbidel, One Radio qed ikompli aġġorna ma' żminijiet. Tlabni jgħidilna x'hemm imħejji fuq One Radio illum u għada. Il-lejla bajna dejjem bil-programmi live ukoll, ġifieri il-programm ta' Reno, il-programm f'nofs il-lejl M'intix waħdek flimkien ma' Dr. Joe Brinkat, u mbagħad neqgħu sejrin matul il-lejl kollu kif nagħmlu wara kollox 7 fil-ġimgħa. Għada filgħodu l-breakfast show tal-ħadd filgħodu għaliex il-Millit insert tal-ħadd u l-ewwel tas-sena wkoll, Bonġu Solid Gold flimkien ma' Josef Karwana li għadha jkollu edizzjoni speċjali sal-10, kneqgħu sejrin f'xandira diretta l-ġurnata kollha. Isegwi mill-10 sa nofsinhar għandna l-ħabib tagħna Joseph Bondin u mbagħad programm speċjali ta' Evan Gaffiero fjum il-miliet ma' One Radio flimkien ma' Evan Gaffiero bejn nofsinhar u 3 ta' war nofsinhar. Ikompli Ramon Manġon u mbagħad għandna edizzjoni speċjali ta' programm ta' mużika Taljana flimkien ma' Isabel Pisani li ser ikun bejn is-6 ta' filgħaxija sal-10 ta' filgħaxija. Tana ħjiel ukoll dwar il-programmi ta' One Radio għall-ewwel tas-sena. L-ewwel tas-sena hija ġurnata importanti ħafna lina wkoll u nippreparaw bil-kbir. Fost l-oħrajn għandna l-programm ta' Anton Falzon li ħajkun war nofsinhar mhux se jkun qatt il-kelma ma ħajkun edizzjoni speċjali ngħinu lill-istrina nċandru diversi ħinijiet f'xandira diretta mal-istrina u nappellaw lin-nies ukoll u nippjanaw u nippreparaw ukoll għal programm speċjali li kollhom id-Dar tal-Providenza fl-ewwel tas-sena fejn anke aħna fl-ewwel tas-sena filgħodu wara l-breakfast show David Muscat ser ikun qed iwassal programm speċjali bi preparazzjoni għal din il-maratona. U meta ninsabu pass il-bot mill-iskeda l-ġdida ta' Jannar, Clint Bajada iffoka fuq xemm ġdid. U aħna nħobbu nżommu l-kontinuità, ġifieri l-programmi, l-maġġoranza tal-programmi ħajqgħu fl-istess ħinijiet u fl-istess ġurnata, però għandna programmi ġodda bħal huma eżempju sibt filgħodu ser ikollna laqgħu 20 f'Malta li ser ikun qed imexxih Alfi Fabri jibda mill-11 san-nofsija. Għandna il-ġimgħa war nofsinhar ftit tibdil ukoll il-programm Nisġietna ta' Riyad Soppardi li kien jixxandar flaxija ħajbda jixxandar issa l-ġimgħa war nofsinhar fis-sija u kwart u mbagħad isegwi l-programm ta' Anton Falzon mużika ta' war nofsinhar, il-ġimgħa war nofsinhar fejn ser iwassal in-nies id-dar wara ġurnata xogħol u jagħlaq nistgħu ngħidu hekk il-ġimgħa ta' ħidma fuq One Radio. L-istedina hija waħda. One Radio 92.7 FM l-għażla tagħkom għall-aqwa garanzija ta' divertiment. One Radio miegħek u l-familja tiegħek anki f'dawn il-ġranet ta' festi.